L-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija ingħalaq b'mod immedjat. Din id-deċiżjoni ħabbar għall-Prim Ministru Joseph Muscat wara li matul il-jum ta' Tnejn kienu sparati tiri fuq tajra protetta li spiċċat waqgħet fil-bitħa tal-Iskola St. Edwards fil-Birgu. Fl-istqarrija l-Uffiċċju tal-Prim Ministru fakkar li qabel infetaħ l-istess staġun huwa kien saħħaq li mhux se jkunu tollerati l-ebda abbużi. Irrimarka li l-abbużi fl-istaġun preżenti naqsu b'mod drastiku grazzi għall-infurzar b'saħħtu u bil-kollaborazzjoni bejn dawk involuti. Iżda il-każ ta' Tnejn kien deskritt bħala wieħed inġustifikabbli. Dan il-każ kien is-sitt wieħed fejn kien hemm kaċċatur involut fi ksur ta' liġi. Intqal ukoll li f'dan il-każ ma kien hemm l-ebda informazzjoni li seta' tajn biex jinqabad il-kriminal. L-istqarrija tal-Gvern tajt li l-għeluq tal-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija jibgħat sinjal b'saħħtu li abbużi bħal dawn spiċċa żmienhom u li mhux se jibqgħu jkunu ittollerati. Id-deċiżjoni tal-Gvern ġabet diversi reazzjonijiet. L-Oppożizzjoni qalet li kienet inevitabbli u l-koalizzjoni kontra l-kaċċa fir-rebbija laqgħetha b'mod pożittiv. Intant, kemm il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti u Kaċċaturi San Ubertu ma qablux mal-għeluq tal-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija. Sostnew li minħabba individwu ma kellux jeħel kulħadd u fakru kif huma kienu qed iħeġġu lill-pubbliku jirrapporta kull tip ta' illegalità.